Qegħdin fix-xahar tal-mejtin u ma nistgħux ma niftakrux fl-erwieħu li ħirsa li għal eluf ta' snin ħakmu l-isqaqin, id-djar abbandonati u l-istħajjil tagħna l-bnedmin. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Stefan Mifsud, kittieb li fost l-oħrajn irriċerka twemmin tagħna l-Maltin dwar il-ħares. Meta jmut xi ħadd, ir-ruħ tiegħu suppost jew tmur ġenna jew post ieħor. Jista' jkun li dak ir-ruħ tibqa' fil-post. Bil-Malti dak it-tip ta' ruħ jew jgħidu ruħ kienu jew nkella fatat. Ġifieri fatat ħafna drabi huwa ir-ruħ li jibqa' fil-post. Dak huwa differenti mill-ħares l-antik kif konna nafu, għax il-ħares huwa spiritu differenti kompletament. Kien spiritu laqas qatt ma kien bniedem. Spiritu tan-natura li tuħu over, tuħu ħsieb post partikolari li oġoba. Jista' jkun kemm dar, jista' jkun bir, jista' jkun għalqa, jista' jkun anke moħba ta' xi teżor. Dak huwa l-ħares l-oriġinali. Għalhekk kienu jgħidu li ħares għax bil-Malti ħares tfisser jasses. Illum ngħidu gwardjan. Tfisser l-istess ħaġa, ma' gwardjan ġej bil-Malti, waqt li ħares ġejja mis-Semitku. Il-ħares, peress li hija kelma Semitka, turi li dal-twemmin ġej minn żmien l-Arab. U fil-fatt fil-Afrika ta' fuq, anke llum għadhom ċertu postijiet jebnu fi twemmin simili. Jista' jkun ukoll li ġej iktar it-twemmin minn żmien ir-Rumani fejn kellhom it-twemmin fil-ġeni Loki li kien l-alla li joħossib id-djar. U fil-fatt nafu wkoll li ħafna postijiet fl-Ewropa għandhom xi ħaġa simili tal-ħares Malti, jgħidulhom household spirits. L-iktar ħares li jafu bih in-nies huwa l-ħares tad-dar. Dal-ħares seta' kien ikun ħares twajjeb u jieħu ħsieb anke dawk li jokkupaw id-dar. U seta' jkun ukoll ħares li kien antipatku u għax idejquh in-nies li hemm hemmhekk. Hekk ikun ħares li kien twajjeb u ġenerus kien iħalli r-rigali lin-nies li joqogħdu fid-dar. Inkluż flus, risk tajjeb u anke deb. Hekk ikun antipatku bil-kontra, kienu jgħidu li isawwat in-nies u jbeżżagħhom. Il-ħares tad-dar kienu jgħidu li dak li jagħtik il-ġid ma tix titkellem dwaru man-nies. Għaliex hekk tikxef li hemm għandek il-ħares u qed tuħu xi ħaġa minn għandu, dak kollu li jkun tak jinbidel fi qxur ta' bebbux. Allura kien hemm ċertu postijiet ftit jafu għadillu li hekk kienu jkunu jafu li għal ħares twajjeb ġo fih kienu jfittxuh dal-post biex jixtruh. Illum hekk ikun hemm dar li jgħidu li fil-ħares jibżgħu minnha u ma jixtruhiex. Kien hemm ukoll il-ħares tal-bir, kien hemm pereżempju storja ta' ħares fil-bir ta' Kanxla Għawdex fejn dak kellu forma ta' ħmar u hekk xi ħadd jarah imut xi ftit ġranet wara. Imma normalment ħares kellu forma ta' xi annimal, normalment ta' serp iswed, jew inkella ta' xi qattus jew ta' kelb iswed, u ġieli anke ta' bniedem ikraħ. Forma oħra ta' ħares kien dak ngħidu l-tork tat-taraġġ jew tal-kantina, jew inkella t-tork tal-għalqa. Kien hemm ukoll il-ħares tat-teżor, pereżempju fejn kien hemm xi moħba ta' flus jew ta' deb, kienu jgħidu li hemm xi ħares hemmhekk jieħu ħsiebha da. Fil-ħirsa bħala ghosts hawn ħafna nies li jemmnu u jagħmlu daw il-ghost hunts, ghost tours, ma mhux l-istess bħal ħares li kif konna nafuh mit-sena ilu. Iktar in-nies ħadu twemmin minn barra
U sfortunatament kif kienu jafu n-nies il-ħares l-antik m'għadix popolari le. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.